U miskin prova jalqnaħa, beda tila minnaħal. U ta' silencers għalla għandi pajpu. Tini, u triq il-wiet ta' Balzan. U di triq damet ħafna biex biċċaj ġiet. Mela nieħdu n-nies biċċaj taħna wkoll. Just in case. Taħseb li ġiet naqa' biċċajt biex l-istew? Jiena għamil xi sena u nofs indur id-dawra. Issa drajta? Issa tgħallim tarġajtu. Mela isma' provajdilna ċajta żgħira ħanna rawek. Ċajta jt li tkun. Marru ġabu il-gaffa biex jiftu naħa l-oħra, u għetna li kara minn emmek, semmek kena funtana kolla, għalma il-funtana ġibrevi. U miskin prova jalqnaħa, beda tila minnaħal. Kana pastaza ta' tista'. Jan pastaza le, toħot li dik bil-video. Int ħaddietu. Ejwa. X'alla l-ħaddiet il-dik il-ħelwa. Alla int. Sabiħa u. Le, int. Jekk tara waħda soda, x'jgħidilha l-ħaddiet? Int. ħadida. Tara ħadida mżadda tiġi. Mux hekk? Tafa tal-fekruna l-marretant ta' silencers? Le. Ma dak kien fekruna u marretant ta' silencers għaltlu għandek bezzu? U ta' silencers għalla? Għamdi pajpu. Tajba, jekk iċċajta kun tajba, ta' raġel li jien intik il-trofew. U trofi taf xfiħu? Il-king ta' ċaj ta' triq il-wiet ta' Balzan. Ma laħan għajdlek jiena, għalfej il-kelb jidħol il-knisja. Biex jitlob. Assisib il-bib miftuħu. U mbagħad reġa' ġietu ta' silenza għalek terġa' tiġi naqbad it-triq. U nsamrek. Ejjeb, għaltlu għandek imsiemer? Għalla m'għandix. M'għandix. Għaltlu ma għandek bezzu. Il-ġimgħa l-kbira di darba ġej sibt. Is-sena li Pier. Tajba. Ħaqqu? Ħaqqu. Jekk ħaqqu ċuf ċabċib, ħajja. Xorta, ndandlu għafu għara. Ertien, inti il-king, tina laqna l-majka xaqat ta' minn inti il-king. Of the Queen. Ersa, int, xismek int? Nannu. Il-nannu. Għandek ċajta ħjar nan. Tina ċajta nan. Ġiet mara. U għalt lek tini naqra perzut. U nċ tajdila. Ettara ċalċetta. Tara kif daw il-nis jieħdu kollox biċċajt.